Il-Partit Nazzjonalista issa qed jitkellem dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma anke jekk għamel żmien ħambaq kontra t-traħħis tal-kontijiet li ġab Gvern Laburista mill-2013 lil hawn. F'konferenza tal-aħbarijiet id-deputati David Agius u Ryan Kallus infexxew f'attakk fuq il-Gvern b'tal-aħħar jgħid li l-poplu ma jinteressax mit-traħħis fil-kontijiet li ġab Gvern Laburista. Jiena u dal-partit tant għandu għal-qalbu l-interess tal-poplu tagħna li aħna rridu nagħtu l-irħas kontijiet lill-poplu tagħna. In-nies mhux mill-passat jinteresshom mill-futur. U meta nitkellem fuq it-traħħis tal-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, jiena ma nħares lejn il-passat, nħares lejn il-futur. Il-Partit Laburista kien saħaq li l-familji Maltin u Għawċin jafu li gawdew minn traħħis fil-kontijiet li fisser aktar minn €9 biljun fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin u li llum il-Maltin għandhom fost l-irħos kontijiet fl-Ewropa. Dan meta ħaddieħor qal li dan ma setax iseħħ. Fil-fatt ħaddieħor kien jiddieħaq bil-Partit Laburista u jgħid li l-weda ta' traħħis fil-kontijiet hija ħrafa u Alice in Wonderland. Minflok is-soluzzjoni tal-Partit Nazzjonalista li issa jrid inessi il-passat kien li rridu nidraw il-kontijiet għoljin taħt Gvern Nazzjonalista. Mela tħodux tħarsu lura u tgħidu se jerġa' jonħoss għax mhux se jerġa' jonħoss. Mela rridu nidrawh.